Għall-aħħar darba tislima mill-qalb miżwieten, tislima lil Dun Eric Overend u lill-ommu Carmen minn mijiet ta' persuni li l-erba' filgħodu inġabru fil-Knisja Arċipretali taż-Żejtun għall-funeral ta' żewġ membri tal-familja Overend. Dun Eric Overend li kien l-Arċipriet taż-Żejtun miet nhar il-Ħadd 28 ta' April fl-età ta' 47 sena, jumejn wara li tilef lill-ommu Carmen magħrufa bħala Lili biex bekk l-erba' filgħodu sar il-funeral ta' tnejn li huma l-omm u bina li marru jiltaqgħu mal-mulej. Qabel ma bdiet il-qudiesa preżente katavere fl-10 ta' filgħodu sar il-korteo bil-katavru ta' Dun Eric Overend li beda mill-oratorju tas-Sagrament sal-Knisja Arċipretali. Il-qudiesa kienet immexxija mill-Isqof Awżiljarju Charles Cicluna u Monsinjur Pawlu Cremona mexxa t-talb u l-barka tal-aħħar. Preżenti għall-funeral kien hemm il-President ta' Malta George Abela, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra u membri tal-Kunsill Lokali taż-Żejtun. L-omelija saret minn Patri Sandro Overend li jiġi l-kuġin ta' Dun Eric li ddeskriva lill-kuġin tiegħu bħala bniedem ferrieħi u ħabriki li dejjem ħadem biex iwassal il-messaġġ ta' Kristu li kien il-messaġġ tiegħu, messaġġ ta' mħabba, paċi u fidi li Dun Eric Overend kien jemmen fih. Dun Overend li hu minn Taslima qabel laħaq Arċipriet taż-Żejtun kien il-kappillan ta' Marsa Xnok, għamel ukoll xi żmien bħala President tal-Kulleġġ tal-Kappillani. Kien nhar il-Ħadd meta Dun Overend ħass u ġie fl-istonku u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn għamel xi sigħat fid-Dipartiment tal-Kura Intensiva iżda tilef il-ġlieda mal-mewt ftit tal-ħin wara. Dun Overend kien ilu għal xi xhur ukoll isofri minn problemi f'qalbu u kien tilef lill-ommu jumejn qabel, jiġifieri nhar il-ġimgħa 26 ta' April. Wara l-qudiesa l-funeral kompla b'forma privata fejn saret id-difna fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. B'din l-aħbar li żgur ħasdet lil bosta żwieten f'temp ta' 6 xhur, il-parroċċa taż-Żejtun se tkun tilfet kemm lill-kappillan kif ukoll il-Viċi Arċipriet Dun Reneċilja li kien tilef ħajtu f'inċident ta' traffiku f'Novembru li għadda meta kien fi triqtu lejn iż-Żejtun biex jaqaddes.